smajtu għata ġuża Fredu tagħna. Le, jaqgħu ġilor. Spajġi għara xida kombinazzjoni. Raġat tarset dik. Il-bira fett li ninżel. Tifra? Mela, fett li ninżel taslima l-bira. U rajta l-ambranzetta ma wieħed fuq banka riddut. Mela. Allora, ma ġitekx il-kurzita li tistaqsi x'ismu u minnu ġilor. Il-verità tkixxef ftit, jaħdem fit-twiebet u jdoq il-bombardun. Mill-istajt nifel, mużiċi spring, ta' jismu Zaren Zammit minn ħalxieref. Mela, tal-mana la minn ħalxieref? Isma' tajt biċċajt il-taf, bit, imma għanna bżon wieħed li jaffi ċaf xiftit fil-mużika taf. L-aktar issa, l-gwardjan daffes frasu li jrid jagħmel kor u grupp għawat setta tajjeb fil-konvent. Xenedi? Ma nafiex tal-kor u l-grupp? Laqqas intu żgur, ħadd minnkom imma jiena nafa taf, għax kieku tafu kif taqqabli rasi, jgħidlu, jirrepeti, mela. U bejnietna tafux, milli stajt naħodlu minn rasu, mhux mużika Gregorjana dan, mela, mużika aktar adattata żminijiet tal-lum, irid. Dal-ħna minn fejn se jġibhom il-gwardjan. Tlita minnhom ġilor bqgħu qegħdin f'nofs din iċ-ċella. Kif inedi? Mela. Madri, aħna? Jien entu ġilorma? Daqsekku, plas Fredu l-fra u l-gwardjan innifsu. Is-sabiħa mhux dik, tafu x'in is-sabiħa. Illi meta tlu li ħadd minnkom m'għandu vuċi intonata, tafu x'qalli. Ħares lejja tafu kif jagħmel hekk is-soltu. Għalli Patri Popul, għalli bil-paċenzja u bis-sabar għandek iġġibhom. Għaxan kollu tafu li t-traċedja fuq it-tefaħħa tafu, fuq it-tefaħħa. Isma' Popol, għani preparat. Jiena ma tantx naf inkanta, ġolor, meta tkun fiċ-ċella waħdek biex ma titwaħħax ġieli kantajtux, U int meta jinħaraqlek li kelbi taqla ħarġet issa. Tafx qiegħed ngħid ġilor, konna bdejna u inti sfrattajtna bdel-aħbar li ġib. Mhux aħjar tkompli daka ħalli forsi ngħidu bdejna, u għattin tara tweġġa sabiħ. Tara, kompli l-għaġna, kompli. Senjor, fuq tista' titla' fuq. Ejju, għana ringrazzjak, taf. Popol, korrejna. Korrejna, għazdejna? Korrejna biex bukkert. Għax it-taj ma nistax naġlu. Le, u għaliex? Għax m'għandix ilma. M'għandekx ilma. Insejt l-ilma, Popol. Insejt l-ilma, għala nsejtu. X'nagħmel, Popol? X'tagħmel? Bit. Tkun jaf ġilor, mifimlu. Inti ma taf, illi id-kafkil, il-laġna, għad-kafkil taqqa fidej, tibbalja li lejna kont l-ewwel. Sekkuda, Ma laxjem li għalli għadda stedna biex tmur inġeb l-ilma! Ma tista ma taqbizlix li għaj, tara bajnek, il-plaċidu ma jaffa jgħamil, dasek, marrit nisbaw nara xejn. Taf naħseb li nagħmel, nibada, insot widnejja, nala għajnejja, nintefa bil-qedemmek u marrit nafxie u għara ma jfettillex, tiġi biss kellimni, daqsek. Ma kalma, Popol, kalma. Għax konna sa nibdaw nirrankaw namlu xi ħaġa kellha tinqala dil-kwestjoni ta' nuqqas ta' ilm. Ma paċenzja, xi tittabel. Anzi, sakemm jiġi ġirormu bl-ilma nistgħu nieħdu dil-waqfin bħala provvidenzjali. Anzi biex tifhimni aħjar, Popol, bħala mistrieħ. Bħala break. Taf se nagħmelux. Se nuħu l-break qabel ma nibdew naħbux. Mhux hekk l-aħjar, għalmenu ma jqgħodx wieħed iħares ikun qed jagħmel xi ħaġa. Sew, mela, askur. Inti tirċib tit-kafè, Popol? Dera ma jrix, hekk jew hekk. Ġirol mhux se jiġi malajr bl-ilma. L-iktar jekk jiltaqa' ma' xi ħadd u forsi jirrakkontalu xi parti mill-ħajja tiegħu. Għalejna bit. Mel,
fuq il-ħajt. Tara daqsxejn! ġibtu għar mill-li kienet ċella u s-saqaf imkisser u xejn hawnhekk titażnu għaru kaza vergonja. M'għandkom żejt wiċkom. Jiena nibatkom għaw biex lestu li din iċella u tagħmlu din il-pastazata kollha. Imiskom tistħu! Imiskom tistħu nerġa' ngħid! Niċċara. Ara tiċċara li xejn. Tqul ma qed naru ċar biżejjed wieħed imbriet ma nafx x'inhi jagħmel iżomm widnejh. U inti hawnhekk tagħmel piknik. Imiskom tistħu. Issa jiena ħammur l-uffiċċju tiegħi. Ħaniprofa nikkalma. Umbagħad għoddu sal-mija u ejjew ħatkellmuni. Intu dak ir-rietem ma tistħux. Vergonja! Vergonja! Popol! Popol! Għallejna, ma nafx nisma' għallejna, ma nafx nisma' Gwardjan! ħadd ma naf li tħajtna fil-nar daħsek diffiċli kammel nofa m'banduni x'waħda di. Tal-menġi, s-sajda. Menin ma naf ġib ħamaletta x'waħda di. Dik żgur maġi, Giuseppina kella ċwir. Kif aħna Għalbilli jidher tħartlu sew ix-xogħol. Insomma, faħtok ġuża ma mxit gerger Naf, isma' bid-dera lanqasi ma sabetx tgerger fik. Għara, konna maħloq għanar xogħol xejn. Għabet Allora, kollu sew bżarja. U pardonaw. Skużani taf, għalix konna għedin infarfru daqxejn ta' ċella u bibli Naturalment ġejta biex farfak xi tfarferaħ. Għawa jappoġġi għamħallek mit-trab xkur Ringrazzjata x'tax kemili għal-mulata. Nibidlu għahda. Għampoġġi daqxejn, insomma ġeċala naftik. Ma kienx jagħmel għad tħalli għatta satej għad toħti ġuża xejn ngħidu kelma u nara daqsxejn. Satej? Għetim li baħalek satej. Le, fadalli kwarta. Għalix jili sijaw nofs. Fadalli kwarta, imma jili sijaw nofs, sijaw 3 kwarti, għanzi nħabbat fuq il-biet. Forsi jirnexxilek tiqaf minn taħt l-istrument, tizmani, tiftaħli u daħħal. Tafxi ġinarju, fem katten toqom ma smajtek. Kienet kontet id-doqsew taf. Għalix ma stax tismani skaltajt li. Zawġ battuti kellek kull ma kollox, ta' kull ma kellek. Zawġ battuti. Mela ma kellek ġifiri. Ma tkun xafhom dik, ma tafx. Skużi, ta' ġifiri dak il-kollu sijaw 3 kwarti biex kontet nistudja żewġ battuti. Ma kont jgħid daħsek. Ta' żgur, allora li ku sibtek jgħat il-kunċerta opera sħiħa, kont ħalli li sijaw sena u nofs wara l-video. Ċajtiet, skedajk, tfanġi koħta. Esma tajli, għed nistajli fiqek f'ambjent kulturali, ta' għaxet id-doq il-bombardu. Kif għed tajti t-pġili, uħti Petrice, ta' għajja niktab xuru mażdi xorri. Għedhom il-frajiet, ta' Insomma, skont kif jiġu l-affarijiet, għad per eżempju jien, issa taw li ċella, kien waqa trafu minna, issa li jekk għaxi trafu jgħod, għat istax tajt bil jieġi u xek. Ma mdek xaxin id-dik. Għatlek inta ma jaqbillekx nibqaw neħxu għana l-patrijiet speċjalment u xek bħalni soħra, għax kella ma jkollok xol. Izma zari, xol ta' klima kimiru zaħir taħjer. Insomma, batta wisq, xolom bad bir-reċessjoni, xmaħna dilqatna kollox. Għamba t-taka ġoħra u koll. Nistallu ma nistax nifhimhom jien. Kif għandhom ħalbhom marbuta ma' d-dinja? Ma nistax La ħaġa mhux dik zari. Illi kulħadd irid imur il-ġenna. U ħadd ma jrid imur. Jiena tafx ngħid, l-iktar ħaġa li tefatek lura lilek hija x-xjenza. Dal-modernizmu, dal-talib li Għadna ngħidlek, kif imnisewwa. 6 xhur għaddinajlek, 6 xhur sħaq. Dum, għatifhem, mara waħda ta' 99 sena fettila tista.
Ona dakat oħra, kol taf jena l-kiku fejna fil ma konx naħlas jelbasu li bax bombardu, ma konx nċassu una taras il-laptop ta' Għandek raġun. Isma l-għadu għakiferi, il-xort tal-bombardur, insomma, ħallilek fl-flus, muxek, jek naħseb. Allura, fadallek għaw xej jissa. Tissan, meta nifakar nisalli l-ħin, taħx, niftaħa ta' xejn, għax għandi il-kunċert illum, għonġa ta' kunċert ġenerali, ġet uħti ma l-tamil xaħra jow. Enza jena ħarġa ġgum, imma fajna fi, ma ħarġiġ fej marret, nafla karet li saddum. Tikkawru di inti mur, issa noqotira. Ma jimportax, u xaħġa għorta, jena jiddispjaċini, ta' ma Sansililek, ma jimportax jek l-għod nistenna l-uħti f'dara u. U għajja kamment kiesa ħadni bessaħlu, s-sasan kħedċek il-barra, insomma jena tera. Ma tittajdi xejn, no? Lelek kux taqtajtek, għabel titlaq zoċ affarijiet. L-għonet l-inauguralek, illi dak il-final qasir zaħir, kħed ta' zoċ battuti li għad, fit-tax titalbu nimqarsa bħallu sen, għasma huwa. U t-tini għada tax nishtiq illi nofs il-raħal ta' n-nies jaqbadu gargarella. Għalli għalek xiskos xol ta' Għaddu bżon il-koħat jaħteba bħalek, kuħubru time kuj. Sellitlek. Insomma, saħdi li għal-patriot korra, speċjalment ta' zakku bannu. Burħat. Kos kem għedin tajjeb u kol, uħti kienet tajma u bda se għada. Ara, Fred, mela waħdek, Fred. Ġus, ejwa, kena għerba blantek sintom. Sabba ħamilti. Waħdek, Għalissa waħdi, ma kena użarjen ta' minux li tela. Ejwa, flimkien marru. Flimkien min, ġus. Ħajma, kemm id-dumma tifhem xorta għadek, ġifiri, Zaren u l-bombardu marru. Ejwa, ta' skur, id-fiktar, id-fiktar. Ilek għafri. Le, ma tax, kiku forsi li dik il-kwarta, imma barra ziffa ħelwa għamil 3 ta' fimden dal-jem għal-bien. U l-konvent? Konvent buli, ma għadu ġus buli. Nasgolli jem għadu t-nejt ma mitx praskura u ta' soltu. Le, ma milċej. Insomma, bħalissa ġilormu, pat li ġilormet, jgħat miskinet jgħat li jgħat jara l-ħares, għalli jgħat jara Gran Mastru. Eva, sanot nistaqsi, kien il-prova staqsini xaħġajn? Ej, allora, ġus, kif sejra ma Zaren isemmi u l-ek xej jittieġ? Proċet, kol-jum proċet. Xħin jiġi, meta t-ħin naqra ta' te, u għara l-intaħjik, u bat ħdejla t-porta għabel ma jmoran tombu, xej zwiċ tila u zwiċ nizla. Tiftakru l-lift? Tiftakru? Istess. Dak riżultat tal-talb li tlobjien għalik, ġus, dak. Ma zwiċ prinċipjaw li taħt pat, Taċċiex, taħt pat. Allora, possibli ma tlabx kif għandi nitlob jien? Ma mux xi pat li jimpedini mill-li nikappara unħassru. Tifem, għaxu jridni, għanzi jishtiqni. Li jina nsir nħobb il-banda, nitallem x-istrument tal-banda. Kif inidi ġust? Kif inidi, għalfej għed tistaġeb. Il-binos was li għandek, mux fraf il-konvent tal-ħemda, ma memx immitlimja xej. Jina l-renu tijaj ma rriċ nafru, l-anħobor t-kontenta. Għadħawadni, ta' mux fuq Zaren t-tkelmu, dan mux għandu. Zarenu renu, mux xorta, ma tibbu zollu tjalix, fil-ftit ħilli tiġi tarani. Għandak raġuni, minn taħawatni, t-tfixkilni, donnok f'kompetizjoni ma' Patriġinor minn jikkomplika l-affarijiet l-iktar. Allora, għajdli, xini dil-bicċa ta' għaxħanitli. Peress li Zarenti u għabandis, u jħobb il-banda, jishtiq li nsir jħobb il-banda kollu, jishtiq li nitħallem strument tal-banda. Sajin li r-renu tijaj nħobbu. Allora, ma nishtiqx li niksellu qalbu, għajdli, ma għallek x-strument. Għalisa għakolna. Għaw Bata. Dak tferfi, il-bira ħassej, qalbi. Ja, ġara, ġu. Dak tferfi. Konnaw, l-istess post. Għanti ġara. Junu ħdejja. U dak ħlewa ta' manjiri ta' raġi. U babbi ta' bil-mod risa lejja. U xħin resa viċin sowa lejja. U bat neħħa. Xnaħħa ġu. Le, neħħa l-mistħija minn fuq.
U bisni, Fredi. Bisni, mela xinu, bisni, u ta' fej bisni u. U sa jimminġu għal-ħemda kif tidni kunna fej biesek, għajdli. Bisni, għara, ftit il-fuq minn geddumi. U Ah. ħarrira l-isfel minn imnieħri. Issa tajtilek li marfa. Fuq mustaċi? U le. Ej, Minn dak il-ħin ħlift li jina qalb zeren tijaj, ma niksir il-luqat kemm indum ferfer kuġ din id-dinja għax jina naf li tgefri xħassej. U veru, taf, tider, għax għal-ħasta tibqa mgefxa kif. U ma narax issija. U jek tibqa sejra bil-rankatura li jintla, għasma f-sillej, ma tħara, kalma ġus. U dob bil-kalma. Allora najt jien daren u zaren u xixxafek, ma għallek strument għandek titgħallem. Le, l-ewwel ma qalli strument tal-banda. Ejwa, ta' skur strument tal-banda. U nil-istudja. Ejwa, tistudja, ma hemm ħafna kwalitajiet ta' strumenti, ma għallekx li m'għandek tażel u ma tażilx. L-istrumenti, jina li l-istrumenti kolla xorta. Iva, Li ma naffax li r-reno tijaj u nikkontenta. Imma hemm strumenti. Kullu ċejmu kraħita, għaxem il-passjoni tal-mara. Mux pari passjoni jibbi, kanti ġus. Manicipazzjoni, jew xaħġe. Insomma, najtien darjenu. Narġa najdlek għal 100,000 darba. Ma għallek xi strument u adattat għalik, hemm tar-ram, hemm tal-injam, ma għallek xejn. L-għazla tal-istrument ħallija fidejja. Fidejja. Bis għalli mista jkun ma nazix strument tqil, Le, ta' żgur, ma tix tażel xi obwe u ngħidu kif ili. U dak li għattint ma nafux, ma għaxi trombun ta' slajz. Le, ta' żgur, ma allura ma tak xejn, ma ndikadek xejn xinu adattat għalik. Għala, disa ngħidlek jien. Nħalli fidek għax inti mara ta' esperienza issa u għara int li ma' strumentu għaddattat għalik. Ġus, well. Jina ħanajtek jien. Għadli. Ħaniftaħ qalbi mi. Mela mek ma tiftaħx mi għajħuk. Għax minnem għaddeġeja. Mela me fejġu. Għal-xire. Dak xiref xmorta. Mort il-gazin tal-banda. Tal-buflu. Xwarta, meġu. Mort ħalli nistaqsi għal Zarel l-ewwel, ta' passi nistaqsi għalija. Mbagħad ħaltilhom fis-sala fejn iżommu il-vetrina tal-istrumenti u mort għalthom kollha rajtu. Xeċi ta' menta għaddek fuq. Allora kien hemm xi wieħed li ħadd gost bih. Għajdli, kif tek? Mal-fifra. Mal-flaut. U flawtu fifra. Għara taħseb li għamil għazla tajba, meta tfajtajni fuq il-fifra. ħafna, ma stajx tagħmel għażla ħwaġut. Għaliex biha tajt kemm se nkunu ferħanin, mhux intbiss, imma kif ikun jaf Patri Popolli bħaċert li bil-ferħ li settija, settella u bola l-kampnar. Għala kif defris li l-popol fil-fifri u fil-flawtin, tibdix nitħawad li Skużani, ġust, għax jien it-tuba bdejtilek bil-wara. Iftaħalek, għax Patri Gwardjan, daħal frasu, li jrid jagħmel speċi ta' kor tal-kuvett, tal-parroċċa, allora jien bdejt inħabber rasu ngħid. Mela allura għandna l-Patri Popol fuq l-armonju. Żarel tiegħek bil-bombardu. Inti issa jkollok il-fifra, najt il-flaut, sawa, il-Patri Piet, najdulu jitallem il-kitarra, ġilor. Jiena u l-gwardjan impaxxu l-komunità bil-fuċijiet tagħna. Xietajt, Sakta tħedġiġni, għax se norqod żewġ affarijiet, bil-fifra waħda. Diki, ġifiri, bil-kor tal-kuvent u bil-padda tal-buflu. Issa min jaf Zarel tiegħek jaċċettax imbaw. Le, Zarel tiegħek jaċċetta żgur taf tħabbex ratek. Dak il-fissat fuq il-muska u fuq l-istrumenti. U mbagħad meta jkun jaf li hemm ħuwa fil-kor u l-awsatiju. Allura ħalli fidejk dil-biċċa għax jien kien hawn l-ewwel u ngħidlek sew batlu xejn. Ma kox taf li inti għadek se titgħallem. Ħalli fidejja, ma qasir ħalli jiġi għal dil-biċċa xogħol ngħidu għaċċer li jkun kuntent żgur bi għadek il-biċċa. Basta hemm il-mużika. Wow, nirringrazzjak ta' Isma bil-ħaqi. Ara, ħawat li nqarpu dignali u għal-patrijiet. Ħuda miegħek ta' tistis qabel ma tmur tistijiet. Mux jipodina bħal darba l-oħra ta' tfalu. Oh, le, podina ta' tfal sabiħ. Għamiltilek fi friskatur il-bir. Ma fejn mela til-podin? Mara, waraj. Bess il-friskatur tħalli u liċ, emerġa ġibuli ta' ġibu l-żgur, sa' fejn la' fjen. Patri Piet ma bidix ikol friskaturi, nirringrazzjak. Illa, għax ta' xejn ta' podina diġu. Għalli fidejja, għax
ta' kem se jgħamlu kozmi għal-konvent. Il-fiskatu serraħ rasek għax inġibulek. Jek ikollok bżonni tafna jissejni, ċaw. Xeħle, indoq il-frifra. Murara Lusi, kif se tinħaraq meta tara nibsa dik l-uniformi. Huti, Maltin u Għawċin isimawni. Jien Fra Fred, Gran Mastru tal-Ordni Sovrana ta' Malta, pubblikament niddikjara illi l-naħa ta' ħal-ħemda hija żona perikoluża ħafna. Speċjalment iċ-ċella numru 30 li taħbat l-aħħar waħda fil-kunvent ta' dan il-lokal. U għalhekk, solenniment nisħaq li għal-ebda raġuni ħadd m'għandu jersaq qrib. Inwissi severament lil dawk kollha li azzardaw jersqu lejn iċ-ċella msemmija f'dan il-bandu u niddikjara bini ħorox lil dawk li jiksru kelti. Jien, Fra Fred, Gran Mastru tal-Ordni, minix lest li nagħmel tajjeb għal konsekwenzi u l-perikli. U għalhekk inħeġġeġ biex din it-twissija grammasterjali tiġi obduta. Amen. Ewa xedtorok ċara, bene ta' rabba. Xedtorok ġejda ruħ sekonda. Bene. O ġejġe. Bene ġejġe. Iġi, għaxar minnum din ħabba. Għalix id-deċidejt mandum tiftaħ li l-għasib. Għaxa għadda xejn fuq is-soda, u bareta jdibija tamċe. Voldiri riqet kont, Isma' mux sew, ta' tarġa torqot. Mussew mux t-narġa dorqot mussew li kun f'ħolma u tiġi intu t-sprasta jeli. Għara għamil ninsa. Għallin għamil laqqas ħolma minn stadaw għal-bejkien. F'nofsa għatajtni, f'nofsa. Fred, bat li l-gwardjan biex naħġek, sewa. Batek ta' il-gwardjan, għana ma importanix batek il-gwardjan. Taf xnafjien, illi ċans li noħloq ħolma sabiħa bħal maħloq dillu, mux ta' tarġa ġejri, il-rovi lajkili. Sabiħa kien. Ta' zgull li sabiħa. Mistaw. Għallob tilli sirt Gran Mastru tal-Ordni. Issa miex dak nisem. ċeġibi. Ta' xinta taħna kolma, mux jiri. Isma' Gran Mastru. Ja, asla, ġilo, me permetti li jien ma tlekx li rajt Gran Mastru, li jien sim Gran Mastru. Ġilo, tajdi, ġilo, għabin. Ġilo. Jules! Come on, Jufre, say hello to Auntie Jusa, come on. Mill-lida Ġufredu ma tal-qux il-senu. Isma xandek bżon, signorina Motetti, għax għandi bżon noħroġ. Għalli najdlek Jusa, għax ġejt hawnhekk biex nagħmel ordni fissem il-papa tiegħi. Xordi di? Set ta' mara tas-sodda ma jipurtax għal-flus tqum kemm tqum basta tkun lussuża ħafna. U x'għanet jak ma strudax xatriju, jiskultura Proprietarju, proprietarju, iva, ma ħallina ngħidlek li bħalissa taf mhux qed jaċċetta xogħol, għax il-fabrika maħnuqa bix-xogħol. Ġuż eżattament fejn qiegħda l-fabrika tiegħu. Bħal xire fuq. Bħal xire, daqat ma smajt bih. U l-boddan fejn ġisment bis-serjetà defista dell-ordni hawn l-qed Biċċajt, mela daw affarijiet taċċaqx kull waħda. Ma namlux mod li inti kontet tiċċajta metatli li fil-fabrika tarene jaċċettaw biss xogħol ta' skultura. U skultura t-sabajnej biex tarata. Allora x'se ngħidu l-papajina? Se ngħidu nħalluh minna risposta. Inti għara kif tagħmel il-papa li sa tgħidlu xejn, xina ġatlek li l-fabrika maħnuqa bix-xogħol, għalli sa tgħidlu xejn. Issa jiena ngħid ir-rennu tiegħek għax ma joqgħodx ma jiġix jagħtini titwila taf. Allora ma li jiġi ngħidlu b'dil-ordni tiegħek, ninsisti naqra fuq imma ma naċċertax taf, ma wedix. Imma għandu ħafna nies jaħdmu miegħu. U għandu ħafna
ħafna nis jiddependu minnu. U jaħdem ukoll hemmhekk fil-fabrika. Jaħdem kultant, u bħobbi jaħdem. Mela mhux il-banda l-hobby tiegħek? Iva, l-banda għandu l-banda l-iktar trombo, kont dak il-bombardon. Ma l-banda l-iktar li doqo tantu veru. Ħanajdlek ta' tant għandu hobby tal-banda li anke qed ħajjar lili biex nitħajjar nitalem xi strument fil-banda għax qed nitħajjar mill-ħajja mużikali. Interessanti taf. Ġifieri tinġibet fejn l-aktar li jkun miġbut u. Ekku, ma ħannajda mhux biex ninkik ta' muqqas biex nifiskar, iba qed nitgħallem strument tal-banda u fil-fatt hemm sejra nitgħallem l-istrument iba għax taf inti qed nitħajjar nitgħallem strument biex meta joħroġ idoqqu mal-banda immur ndoq miegħu jew ma l-istess banda li doq ħanin. Imħat raġun. Iva, ekku. Biex inti tħaqin, mela dak ma rajtuċċek fil-mera, x'affarijiet daw. Iva, ħara nisejra sara ndoq, iva sara nitgħallem. Smajta diġu freħanini, anti ġuża se tibda d-doq. Allura, sejri tajtum li xkien qed jiġri fiċ-ċella tiegħek frak, X'ini firri xejn? Jista' jiltu se jaqgħad saf, reġa' mill-ġdid. Taf il-ċamil? Taf illi ċella tranquilla bdilta f'kamp tal-battalja? U dar, x'kien qed jagħmel min dud fuq is-sodda tiegħek ix-xamplat, mela ma raqax biżejjed bil-lejl? Dak mhux jorqod daħal, Patrik Gwardja, daħal għal-kien. Kien jifieri għal-kien? Mela allura s-sodda tiegħek saret ambaxxata. Għax għaref inni, jiena għatlu li ħlomt li sirt Grammastru. U kif sammetu Grammastru, Twerwer u Marius Kelly, għal-kien, emġu. Ersala u Patrik Lormwar, ersala. Għajdi, Patrik Gwardja. Meta sejri nimmaturaw? Nitlob skuża, Patrik Gwardja. Fuq kollox. L-Fredu għatlu dak li battek biex tajdlu. Ma ħallinix, Patrik Gwardja, ma tanix ċans, mux ma tajtnix ċans. Tox kerbi ma fuq, jissa taħlina minnek. Sejjed ma rriċ argumenti, għara, mur fejkut. Nafu, niefu, ma nibqox nillifikaw zjed, ġbajt. Ma tlux, mela nejti, ma ġarrax. Wara li tinil ħasla. Anzi, isma, għabdik bieċa xogħol, isma. Mura rassib xil-Pietru u l-Puput. U wara li ma taqafx hemmhekk parla fil-vojt. U għajdilhom biex ma li lestu dak li qegħdin jagħmlu jiġu hawn immedjatament. Jiena ġan iġi hawn, Patrik Gwardja. Domanda xi ftit banali din ġlormu. Domanda mimlija nuqqas ta' intelligenza. Ma tafx li trid terġa' tiġi lajn se tkun ukoll dan il-kor. Jiviva bil-ħaq kontod minn sejt, Patrik. Insejt. Din xi bużullotta minn tiegħek hux fred. Le, Patrik Gwardja, għaxina ġanajtlek semmejtlu Grammastru, nsejt li dak sar jibża semmilu Grammastru, u tax kemm ġara iktar minn dik li blajt il-permli tal-enerġija jien. Jien ma nafx ġara minn dan il-kunvent, minn mindu tħallit fred ma nafx ġara. Da kif nies maturi li qed jiddedikaw ħajjithom għas-santità jinqabdu mis-superstizzjoni din hija ħaġa intollerabbli. Jien ma nistax nittollera. Għandek raġun, ma nafelu ma tistenniex ħaġa bħal di u minn ġilormu. U tafx ma nistennix aktar jien, fra. Illi nies li qed jgħixu f'din il-komunità qaddisa jinqdew bid-djufija ta' ħaddieħor u joqogħdu jistufjettaw u jgħaddu żmien. Qed tifhem? Imma dan qosirnek. Meta se nimmaturawa? M'hemm xejn fil-kuxjenza tiegħek ma tħoss tingis. Biex ngħidlek qed irħoss daqsxejn tat-tingis u kont se ngħidlek biex it-tieni penitenza. Anzi, kont se ngħidlek biex il-lejla wara disa tal-aħħar naħsel ħasla qudiem il-Knisja tajjeb it-triq. Għal xejn. Għaliex il-penitenzi kull ma jagħmlu jweġġaw u qatt ma jdaħlu naqra hawn f'moħħ mimli ilma ħelu. Insomma, issa li kena ngħidu għadnieh u nittama li ma jkollniex għalfejn nerġgħu nirrepetu.
Issa minn hawn ftit ieħor ħejġu hawnhekk Ġilormu, Pietru u Popul. U nagħtu bidu għal dan il-kor. Għattilhom bil-Popul bil-xismu l-ġdejtu, bil-dik il-ġdejtu. Da skur u kulħadd ferħan illi ħajkonna magħna lill-oħto u lill-arus tagħha Zaren. Veru ħadd pjaċir. Isma' ġifri Zaren bil-bombardu u oħto bil-flaw. Il-ħost tal-flawtu tal-bombardu jgħamlu ħelu mhux hekk fil-kor u mbagħad meta jispikkaw il-vuċijiet tagħna. Ma nixxi ngħidu. Ħasra però illi għal din l-ewwel prova tagħna mhux se jkunu magħna, għaliex kieku aħjar, tifhem. Isma' ilhom mhux idobbu dawn. Da żgur, għalmenu Zaren għalli li ilu ħafna fil-banda tal-buflu jdoq u ġewża oħti l-aħħar kellimta u saqsejta fuq l-istrument, anke li kienet se tibda tuħu lezzjonijiet. Mela naħseb li djadu xi ftit ġimgħat mhux ħażin qabel ma tkun tista' tagħmel il-provi ma. Hekk naħseb Padri Gwardjani. Insomma ma ġara xejn sara nittant jitkissru l-vuċijiet. Vejva. Ismetti ma tlix li Patri Popul se jħossibu l-kol? Żgur. Allora serraħ rasek għax nitkissru żgur u ma dekx għax taħseb. Żgur li titkissru fred. Titkissru żgur. Qed ngħid titkissru għax jiena mhux se nkun magħhom. Mhux se tkun magħhom. Lu għandi qalja kolli noħroġ mill-kunvent vera dispjaċir kbira x'tant kontini nistenna li nagħmlu din l-ewwel prova ma' paċenzja. Ma ġara xejn. Jiena niġi. Imma naħseb li niġi taħt, naħseb li tkunu spiċċajtu għall-prova. Intom sa dan it-tant tkissru sew. U lill-oħtu għajdila biex l-ewwel qed titgħallem id-doq mal-artista jkun. Għax jiena sara dit-tant qiegħed nagħmel l-arranġamenti kollha biex hi tafin bħala mara. Ħadd ma jsib oġġezzjoni li tingħaqad magħna hawnhekk għax wara kollox kien hemm kunventi oħra li diġà għamlu għal din ħaġa. Sawa, tajpat il-Gwardjan, u sma ngħidu kifini. Il-flawt jagħmel ħoss sabiħ fil-kor. Skola sabiħ, mela. Oħti ġuża, ġiġa tinsab żgura illi mezz jew ieħor inti se tirranġala li tkun parti mill-kor, ta'? Jiena perswas li jirnexxi. Perswas. Biss niftakru, Fred, li jiena għandi minnu fuq. U rridu dejjem niftakru li dak li hu ta' superjuri irridu natulhom. Fimt, Fred. Melejna sejjer inti uqtaw stennihom u qis li meta jiġu tibdew mill-ewwel, ma rridx telf ta' żmien u naqtaw l-argumenti m'hemmx argumenti.